Merħba sinjuri, il-programm huwa Ras Imbras, illum jum il-ħaddiem u format kemm xejn differenti, mhux Ras Imbras jiena mal-mistiedenti għaj, imma Ras Imbras żewġ mexxejja tal-unions ewlenin fil-Gżejjer Maltin. Josef Buġeja, Segretarju Ġenerali tal-German Workers Union, Josef Vella, Kap Eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers. Grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina. Grazzi lilek. Xi anqal fikom hekk dan il-jum? Issa però f'din is-sena hekk fl-2024, ġifieri għadu relevanti jum il-ħaddiem. Emozjonijiet kbar u għadu relevanti dejjem, mhux biss għax infakru il-ġlidiet kollha li għamel il-ħaddiem matul is-snin, imma wkoll biex nippjanaw u nifukaw fuq il-futur fejn irridu mmorru bħala kundizzjonijiet ta' xogħol u kwalità. Żgur li dejjem fadallu. Daqs kemm kienu jaħsbu li ir-relevanza ta' trade unions u llum iktar minn qatt qabel qed tur ir-relevanza anki l-Unjoni Ewropea b'direttiva li tajt li l-collective bargaining coverage irid jiżdied dik l-unika ħaġa li jagħmlu trade unionisti. Ġifri ħadd ma jista' jagħmilha iżjed. Jum il-ħaddiema ovvjament demet li bqgħu il-ħaddiema trid tibqa' ssir iċ-ċelebrazzjoni tagħhom. U min qed jaħseb li xi darba ħajġu l-ħaddiema mingħajr bżonn ta' unions kif qed jgħid Josef, naħseb qed jgħix ħolma. X'inhuma l-isfidi tal-ħaddiem għallum il-ġurnata? Kull perjodi fih l-isfidi tiegħu, ma llum il-ġurnata għandna l-isfidi ta' kif se nkunu qegħdin insibu l-bilanċ tajjeb bejn il-ħaddiema barranin u il-ħaddiema lokali. Nafu li rridu nħallu l-prinċipji li dejjem igwidawna li l-ħaddiema jiġu trattati bl-istess mod u b'mod ugwali għal xogħol ugwali. Però nafu wkoll li dan mhux qed iseħħ. Irridu naraw li jkun hemm regolamentazzjoni u enforcement f'dan ir-rigward. Nafu wkoll l-isfida li qed ikollu l-ħaddiem illum fejn inti għandek il-ġenituri kollha jaħdmu full time fis-suq. Imma xorta fadal il-familja, it-tfal. U allura x'inhuma? Qed ninsew li huma saru worker one, worker two, u ninsew li saru il-ġenituri tajjeb huma ġenituri wkoll u rridu nsibu dal-bilanċ bejn il-produttività, il-kwalità tal-ħajja. Hemm xi sfida oħra Josef illi triżżid. Jew semmihom, ġifieri taqbel miegħu magħhom daw jew. Żgur, imma tkompli żżid is-saħħa mentali għax għalhekk hemm ħafna sfidi li huma marbu ir-right to disconnect li inti tieqaf u tistrieħ. Il-fatt li doing more with less, allura tiġi pressjoni kbira kemm fuq min iħaddem kif ukoll fuq il-ħaddiema, is-saħħa u s-sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol. Dawn huma kollha sfidi kontinwi li trade unions u hemmhekk tara d-differenza. U għalhekk anke bħala trade unions, anke bħala moviment trade unionistiku, nemmnu fl-għażla tal-ħaddiem li jkun membru awtomatiku fit-trade union tal-għażla tiegħu biex dawn l-affarijiet għax inti jekk tara statistikament il-gender pay gap, l-inċidenti fuq il-postijiet tax-xogħol, fejn dawn il-ħaddiema huma fit-trade union jitnaqsu ħafna. Però il-tejn intom għattuli jisma' jum il-ħaddiem għadu relevanti, trade unionizmu għadu importanti, f'dawn il-jiem. Ma nipretendix l-istedent. Ma nipretendix differenti. Però fl-aħbarijiet ta' TVM News, jumejn ilu, kien hemm rapport li ħareġ mill-Departiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjeg id-DIR, da' rapport jgħid li terz tal-ħaddiema f'Malta huma f'union, terz. Kontenti b'din iċ-ċifra? Jena mhux hekk biss ngħid, jiena ħanħares lejha mod ieħor mill-istess rapport li joħroġ id-DIR. Tajjeb, tara li għal kull employer imsieħeb fil-union tal-employers, tajjeb, 9 ħaddiema biss huma msieħbin. Issa tista' tispjegali kif jista' jkun naslu f'di ċifra meta aħna biss bejnietna bħala ġenerali jekk huwiex il-gvern. Ġissa aħna nikkritikaw ħafna l-gvern imma fejn jidħol il-gvern inkwantu bħala employer li żjed wieħed organizzat trade unionistikament, kemm fis-servizz pubbliku kemm fis-settur pubbliku. Jew tispjegali allura kif għal kull employer 9 ħaddiema meta hu postijiet tax-xogħol organizzati u nagħmluhom ftehim kollettiv. Allura x'inti tgħid kun ċarejja. Qed ikun ċar ġifieri bil-fors li hemm nies hemm barra li mhumiex maqbudin bil-ftehim kollettiv, tajjeb, li mhumiex qed jiġu maqbudin mill-collective bargaining li jiena qed nibżgħu minn ħaġa waħda. Din id-direttiva tal-collective bargaining coverage, tajjeb, irridu naraw kif tiġi applikata wkoll. Ma nagħmlux bħalma jagħmlu pajjiżi anke fl-Ewropa li jgħidu isma' aħna għandna 9%. Ġadni għal 9% għandna aħna nkopru mill-ħaddiema prosit. Imma fil-verità kemm minnhom jiġu tramite id-dialogu soċjali għax il-membri jissieħbu fil-union. Rridu naraw din tal-union mandatorja. Għaliex m'għandix tidħol. Issa ilna nsemmuha. 5 snin, 6 snin. Ili semmija ħafna. U semmejnija u qed naħdmu pjan, ġifieri anke bħala trade unions naqblu, ma naqblux li jkun hemm ftehim settorjali għax aħna nagħtu vuċi lil ħaddiema
u nagħtu vuċi l-ħaddiema kollha, ġifieri ma nagħmlux distinzjoni ta' nazzjonalità, assolutament. Aħna pereżempju għandna kważi 7,000 ħaddiem barrani li huma membri fi trade union. U nagħtu vuċi l dawk in-nies u naraw anki mhux fl-ambitu, Josef semma il-kompetittività u l-effiċjenza. Aħna nisħu biex nżidu l-kompetenzi u l-abiltajiet tal-ħaddiema biex ikunu iktar flessibbli f'xogħolhom u meta tinbidel id-dinja tax-xogħol huma jeħtieġ li jinbidlu magħha, imma jżidu l-kompetenzi biex jibqgħu relevanti. Din oħra li dan huwa rwol ta' tinsix ir-rwol ta' trade union mhuwiex fuq il-post tax-xogħol biss, ma ninsewx ir-rwol li kellu l-moviment trade unionistiku waqt il-COVID. Jiġifieri il-mod kif ħdimna, il-mod li tajna l-input tagħna, il-mod li mbagħad aħna konna katalisti biex ix-xobsi warsana l-postijiet tax-xogħol tagħna adattaw minħabba l-miżuri mediċi li kienet jintalbu li jagħmlu. Ħadd ma saqsa relevanza tal-unions dak iż-żmien. Ħadd ma saqsija relevanza kulħadd ġifieri l-partijiet kollha riduna li nkunu parti mill-istorja. Għall-employers. Ġifieri ħana li nsemmu żewġ regolamenti li ħdibna fuqhom. Il-lif tal-kwarantina. Il-lif tal-kwarantina. Il-collective agreements l-antiki kellhom il-lif tal-kwarantina, però ħaddiema ġodda ma kellhomx. U tlabna biex tidħol il-lif tal-kwarantina. U fil-fatt daħlet għax kien hemm bżonna. It-tieni il-COVID weight supplement. L-impjegati kollha żammew mal-ftehim. L-employers ma kienux kudaqshekk. L-employers ma żemmewx, l-400 tagħhom ħafna minnhom iddikjaraw li ma jifilħux ix-xogħol. Ħanaddi għal punt ieħor anke minn dak li joħroġ minn dan l-istess rapport l-aħbarijiet li kien hemm. Lew inti diġà ċennajt daqsxejn għaliha. Is-suq tax-xogħol f'Malta llum fih ammont ta' ħaddiema barranin, eluf ta' ħaddiema barranin li jaħdmu Malta. U daw qegħdin jieħdu sem mhux biss fis-suq tax-xogħol imma wkoll dak li għandu x'jaqsmu rappreżentanza ġri huma jissieħbu f'unions. Dan ir-rapport jgħid isba' daw mhux qed jagħmlu unions għalihom jew unions settorjali jew xi ħaġa qed jissieħbu fil-unions diġà eżistenti. Inti semmejt għandkom 7,000 membru. Għandna 31 nazzjon differenti. F'liema setturi? Fis-setturi kollha ekonomiċi, ġifieri llum il-ġurnata l-ħaddiema barranin saru parti mill-mitkabbir ekonomiku li. Ma liema nazzjonalitajiet huma rappreżentati ġifieri? Li aħna f'xejn jew ieħor kellna 31 issa jekk ta' tistaqsini ta' ġifieri Filippini għandna u għandna kumitati, Bangladeshi għandna, Taljani għandna, minn Napaliżi għandna, Indjani għandna. Ewropej? Iwa, mela, Ewropej għandna ħafna, L-istess realtà. L-istess realtà. Fimni ħanamlu hekk. Inti diffiċli biex ħanajtek, statistikament nistgħu nvarjaw fin-numri, imma fil-verità jekk taqbad post tax-xogħol, ħanajtek dejjem ħassi preżenza Jericho's Union, preżenza ta' UHF, issa kemm u mhux kemm dik xi ħaġa oħra tvarja minn post tal ieħor accordingly. Però tajjeb ħafna, però id-diffikultajiet li jaffaċċjaw ruhom li jsibu qudiemhom il-ħaddiema barranin meta mqabbel mal-ħaddiema Maltin, differenti jew l-istess? Hemm id-differenza l-ewwel nett għaliex hemm problema għandna problema ta' integrazzjoni. Ta' aċċettazzjoni wkoll. L-integrazzjoni hija ma tistax tisseħħ integrazzjoni mingħajr aċċettazzjoni. Għandna problema fejn bħalissa minflok qegħdin nindunaw li isma' daw irridu nixbdu ħabel magħhom biex inġibu l-kundizzjonijiet tajbin lilhom mhux tajbin aħjar minn tagħna li ħaqhom għaliex fl-aħħar mill-aħħar jien bħala Malti jekk mhux għax nirrispettah b'mod egoist jaqbel lilu wkoll. Ġifieri, jekk jiena nofri servizz u għaw wieħed Indjan li nistgħu nofrih bit-€10 bħala Malti, ma nistax nofrih birħas, sewwa, imma da lest li joffrih bil-€5, sewwa, mela dan jiena lili ħajaqtani barra mis-suq, sewwa. Il-fatt li dan inwaqqaf l-abbos minn fuq u ikollu paga bħal tiegħi ifisser li nerġgħu nibdew nitkellmu fuq competitività. U għalhekk il-ftehim kollettiv, Mario. Il-ftehim kollettiv għalhekk huwa tajjeb biex il-ftehim kollettiv jitkellem fuq xogħol fuq grad. Mhux min jagħmlu ġurnalista. Mela ġurnalista jista' jkun Malti, jista' jkun Taljan, jista' jkun Ingliż, jista' jkun Napaliż, ġurnalista. Dak irrelevanti mis-sess x'jemmen il-kulur tal-ġilda n-nazzjonalità, assolutament. U dak huwa s-sabiħ, u aħna dejjem sħaqna fuq u nemmnu fih bħala prinċipju li l-valur tax-xogħol jiddetta l-paga mhux minn fejn ġej jew minn qed iħaddmek, dak huwa s-sabiħ li aħna nħadnu u dik is-solidarjetà u għalhekk imbagħad tara distinzjoni fejn aħna naraw fejn aħna rrappreżentati li daw jingħataw l-istess trattament li hemm fil-ftehim kollettiv bħal sħabhom kollha li jkun hemm.
U hekk nagħmlu narawha. Il-problema tkun fejn ma jkunx. Fejn ma jkunx. Il-problema li jinqalaw fejn ma jkunx hemm rappreżentanza ta' trade unions. U mhux qegħdin nitkellmu fuq il-ħaddiema barranin ta' jifri l-iktar settur li mhux rappreżentat mill-trade unions, finanzi u insurances, il-gender pay gap bejn mara u raġel titla' xi 14%. Bas hekk inti għadt ir-relevanza u kemm hemm numri, aħna kien sar survey mhux għamilna aħna, kienet għamlitu l-Fondazzjoni for the Wellbeing of Society. Dak kien hemm xi 5% tal-ħaddiema li xtaqgħu jidħlu fi trade union imma ġew imċaħda minn dak id-dritt għax l-employer qallu li jekk jidħlu fi trade union jitkeċċew. U hemm sfida oħra, bħala General Unions, tajjeb, nil-korporat nejna x'naf li Josef jaqbel miegħi fuqha, għandna bżonn nġibu anke fondi mill-Unjoni Ewropea biex inkabru l-capacity tal-unions ġenerali. Biex intom bħala unions kont tistgħu taħdmu aħjar. Raġunija waħda. Enti għadak ma tafx li aħna rridu nkunu preżenti f'kull laqgħa li teżisti. U jekk hijiex settur, u jekk x'ħanamlu fisheries, agrikultura, construction, whatever, health and safety, koll imkien ħin kollu. Imma aħna bħal juris l-oħra, first and foremost, qegħdin hemm biex naqdu s-servizzi tal-istatut tagħna. Ġifieri jekk hux collective bargaining, jekk hux individual, eċetera, eċetera. Dawk it-tradizzjonali. Però għandna bżonn maħniex nirrispondi eżempju għad-direttivi tal-Unjoni Ewropea b'mod tajjeb. U bat jgħidulna minnkom irridu, intom, għax intom għandkom. Tkellim issa dwar l-sfidi ta' union bħala l-organizzazzjoni. Kemmi il-miżata tagħna komparata mal-pagi li nagħmlu. Allura inti tittamministra dawk il-flus. Tinsiex, ħansemmi xi ħaġa u semmiha li Josef kemm il-darba. Bħala organizzazzjoni aħna bqajna naħdmu fuq il-COVID weight supplement li ma tawrinix. Jivri ħriġna kollox aħna, waqt li l-ħaddi il-miżati waqqafnihom minħabba l-fatt li ma kinux qed jieħdu pagi. Ironija kbira. U l-trade unions ma ħadux. Ironija kbira li aħna qbiżna ħaddieħor li kien hemm employers li bir-rispett kollu jagħmlu profitti ta' miljuni. U daw mill-ewwel ċafċifa mhux tsunami. Iż-żewġ il-unions il-kbar tal-pajjiż li normalment forsi ħarsu lejkom jgħidu isma' dawk forsi jikkompetu ma' xulxin u l-affarijiet kollha ma taqblu wisq l-affarijiet li. U żgur li nagħmlu. Żomda xejn. Kompetittività dejjem. Ma healthy. Tridu suq ħieles. Kompetittività hija parti mis-suq ħieles, imma ma jistax ikun ċertu ta' prinċipji. U ma nix taqblu fuq il-prinċipji issa. Ħanajlek, u għaparti u kol mill-medja li meta nagħmlu azzjoni imma l-fatt il-biżibilju tal-laqat u collective agreements li niffirmaw fl-imkien u li naħdmu fl-imkien. Ma jiġux imxandrin allura l-impressjoni li nagħta l-pubbliku għalli dejjem nargumentaw. Dan il-jum, jum il-ħaddiem, tibżaw li forsi nħataf wisq mill-partiti politiċi? Bisman ħana li l-partiti politiċi dejjem ħajjitħlu u jieħdu opportunità minn kull ma jaħsbu li jistgħu sarfu xi ħaġa huma politikament. So nut li noqdu nippruvaw naraw tajjeb. L-importanti li dejjem ngħid iċ-ċelebrazzjoni tagħna bħala union trisku. Li jiena illum għamilt il-konferenza mad-delegati tiegħi li smajt x'qed jippruvaw jgħidu x'messaġġi, ħadd nota tagħhom, jien irrispondejt lura għad-domandi tagħhom. Iva, dik għandi bżonna. Dik għandi bżonn li jien nisinkronizza mal-grassroots, at least dal-moment darba fis-sena rridhom irrid nibqa'. Hemm l-istess ħaġa, però nibqgħu jibqa' ffukat il-fatt li ċ-ċelebrazzjoni hija biex naħsbu minn xi xadda l-ħaddiem matul iż-żminijiet dal-ewwel darba li ġrat f'Chicago kien hemm irvellijiet u kien hemm massakri biex tagħmlu minħabba biex ġabu 8 sigħat. Biex ġabu ġurnata tax-xogħol ta' 8 sigħat. U mbagħad wara li daħlet 8 sigħat u ngħata bħala l-ewwel ta' Mejju bħala jum il-ħaddiem. Issa, però l-ħaddiem dejjem jibqa' bżonnu. U dawk il-prinċipji li kienu ġieldu dak iż-żminijiet, il-ġustizza soċjali, kundizzjonijiet tax-xogħol xieqa, pagi, għadna tinsibuhom u narawhom illum. Jifri aħna sa sena u nofsilu kellna grupp ta' nies li kienu jaħdmu ma kienux ikkonsidrati bħala impjegati ta' il-ħaddiema tal-pjattaforma. U kellna nagħmlu ġifri dejjem iċ-ċirklu dejjem għaddej u dejjem irid ikun hemm vuċi lil daw in-nies vulnerabbli li ma jiġux ikkonsidrati bħala ħaddiema u dak il-jum tal-ħaddiem. Josef Buġeja, Josef Vella, grazzi ħafna tal-li kontu miegħi għall-programm Ras Imbras kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nselmilkom.